Dunanx Sejkel, raġel li m'għandu bżonn ebda introduzzjoni hekk kif il-legat li ħalla warajh se jkun qed ifakkar il-memorja tiegħu għas-snin li ġejjin. Tkellimna ma' Etienne Xkembri, direttur fih dan il-Fondazzjoni Dar Nazareth għall-affarijiet amministrattivi, fejn spjegalna kif Dar Nazareth kienet ħajjet Dunanx, għal kif sal-aħħar mumenti tiegħu u kien mhux biss luċidu iżda saħansitra baqa' jaħdem sal-aħħar. Dunanx kien ispirazzjoni għalina, għaliex fih konna naraw l-etika morali, l-etika reliġjuża, l-etika soċjali, li minn għandu konna nitalmu ħafna. Ġifri għal-kem kellu 91 sena, fil-ħsibijiet tiegħu kien progressiv ħafna u għamel ħafna affarijiet meta ħafna nies ma kienux qegħdin jistennew li għamilhom, ġifri għamilhom b'mod bikri ħafna. U semma kif Dunanx qatt ma qatt idu fuq zaqqu iżda dejjem ħadem biex jara lil dak li jkun aħjar milli kienu. Fakar kif 29 sena ilu Dunanx kien ta' d-dar tiegħu biex toffri residenza lill-ewwel 4 persuni b'diżabilità. Naħseb illi minn għandu Dunanx nitalmu ħafna li rridu nkunu rasna qiebsa, illa lix meta tkun rasek qiebsa ikollok determinazzjoni illi fejn trid tasal ser tkun qiegħed tasal. Sintendi li jrid ikun mbagħad f'ambitu tajjeb ħafna. Kif ser nibqgħu niftakru l Dunanx apparti mill-lat umanitarju illi fil-fiżiku anka tiegħu li konna niltaqgħu miegħu nitkellmu, imma Dunanx ser jibqa' ħaj mbagħad fl-opri li wettaq, ġifieri rridu ngħidu li dan 29 sena ilu ta' daru biex inġabru l-ewwel 4 persuni li ġabhom mill-Isptar Monte Carmeli b'diżabilità biex jgħixu hemm. Sussegwentament infetħet dar l-Arċiprid Gabriele, mbagħad dar Madre Teresa, illum dar San Franġisku wkoll, ġifieri monumenti ħajjin. Il-mewt ta' Dunanx tħabbret is-sibt wara nofsinhar fejn miet fl-età ta' 91 sena u se jkun qed jingħata l-aħħar tislima 2 bil-korteo li jitlaq mill-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei fl-10:15. Se jkun espost fl-Oratorju tas-Santissimu Sagrament fil-11. Fl-4 wara nofsinhar se tkun qed tiġi tikkonċelebrata qudies mill-Isqof Awżiljarju flimkien ma' saċerdoti oħra. Wara se jkun qed isir korteo funebru miż-żewġ banet żwieten saċ-ċimiterju.